Analiżi tal-figuri tal-Eurostat turi li l-akbar żieda fid-dejn minn meta pajjiżna daħal fl-Unjoni Ewropea kienet fl-ewwel kwart tas-sena 2013. Dan meta suppost kien hemm gvern caretaker u pajjiżna kien f'kampanja elettorali. F'dak il-perjodu Malta rreġistrat żieda ta' 300 miljun euro fid-dejn f'temp ta' 3 xhur biss. Fl-aħħar il-Partit Nazzjonalista tkellem ħafna dwar id-dejn li skontu żdied b'livelli rekord taħt gvern ġdid. Lejjen inkwita ruħi li d-dejn sa jitla'. Iżda l-fatti juru li Tonio Fenech kellu jinkwieta l-iktar bid-dejn ta' żmien li kien Ministru tal-Finanzi u l-Partit Nazzjonalista għandu figuri żbaljati. Skont it-tarif tal-Eurostat jirriżulta li d-dejn nazzjonali kiber minn 60% tal-prodott domestiku gross fl-ewwel kwart tal-2008 għal 71.5% tal-prodott domestiku gross fl-ewwel kwart tal-2013. Bekk kemm Tonio Fenech da Ministru tal-Finanzi id-dejn tela bi 11% jew aħjar minn 3.2 biljun euro żdied għal 5.2 biljun euro. Din iż-żieda qawwija fid-dejn kienet riżultat tad-deficit għoli. Kien hemm żminijiet li taħt Tonio Fenech id-deficit laħħaq l-4.2% tal-prodott domestiku gross. Iżda meta mistoqsi dwar iż-żieda fid-dejn fi żmien li hu kien responsabbli mill-finanzi tal-pajjiż, preferenza partikolari lejn l-ewwel 3 xhur tal-2013, Fenech wieġeb hekk. M'għandix għalfejn narfa' responsabilità ta' xi ħaġa li m'għamilx. Kontrast tal-żmien Tonio Fenech illum id-deficit huwa taħt 3% stabiliti mir-regoli ta' Maastricht u l-Kummissjoni Ewropea u aġenziji ta' klassifikazzjoni tal-kredtu fissru kif id-deficit jinsab taħt kontroll. Xi ħaġa kruċjali biex tibda tkun mrażna iż-żieda fid-dejn.